Fil-budget li ġej il-Gvern se jħabbar il-pjana traħħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Dan se jwassal biex minn Marzu tas-sena d-dieħla ikun hemm l-ewwel traħħis dak għall-kontijiet tal-familji. Dan ħabbru l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqgħa li kellu mal-Kunsill Ezekuttiv tal-GRTU. Matul din il-laqgħa l-Prim Ministru saħaq kif l-effett pożittiv li miżura bħal din se tħalli għandu jkun ta' għajnuna biex in-negozji jilħqu l-miri tagħhom. Il-Prim Ministru qal li diġà bdew it-tħejjiet tal-budget li jmiss l-ewwel budget ta' din il-leġislatura. Joseph Muscat għamel referenza wkoll lejn id-diversi espressjonijiet ta' interess li ħarġu u qal li din hija prova tal-impenn tal-Gvern biex jaħdem mas-settur privat. Qal li huwa inkwetanti li numru ta' studenti qed joħorġu mill-iskejjer mingħajr il-ħiliet neċessarji għad-dinja tax-xogħol. Semma wkoll il-kundizzjonijiet prekarji fuq il-post tax-xogħol u l-abbużi huwa talab lill-GRTU biex tassisti lill-Gvern f'dan ir-rigward. Intant l-uffiċjali tal-GRTU preżenti appellaw lill-Prim Ministru biex jgħin lin-negozji żgħar li fi kliem il-President tal-GRTU Bela il-liġi tan-negozji żgħar mhix qiegħda tħalli il-frott mixtieq. Il-GRTU laqet b'mod pożittiv ukoll id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li kull negozju għandu jkollu level playing field u jikkompetu f'suq ħieles u ġust.